Għalħabta ta' l-24 ta' wara nofsinhar iddaħlu f'pajjiżna 67 immigranti regolari ieħor kollha rġiel. Dan il-grupp itella għal 143 in-numru ta' immigranti li daħlu f'temp ta' 24 sija u għal aktar minn 1000 it-total li daħlu s'issa din is-sena. L-immigranti ddaħlu permezz tal-patrol boat tal-Forzi Armati P23 f'xatt it-Tiben u ġew skortati mill-Pulizija għal aktar investigazzjonijiet. Sa dan it-tant madwar 150 immigranti regolari huma maħsuba li mietu l-ħamis waqt il-vjaġġ fil-Mediterran bit-tama li jsibu ħajja ħjar. Fost dawn kien hemm mat ta' nisa u tfal li kienu fost grupp ta' 300 immigrant abbord żewġ dajjes li nqelbu f'nofs ta' baħar il-barra mill-Libja. Kellim għall-Aġenzija ta' Nazzjonijiet Uniti għal Refuġjati il-UNHCR qal li din it-traġedja qed titqies bħala lar waħda fil-Mediterran għal din is-sena. Minnaħa tiegħu il-Kumitat ta' Salvataġġ Internazzjonali qal li dan il-każ huwa allarm ieħor li jerġa' jfakkar fil-kriżi umanitarja dejjem tikber u fil-ħtieġa li jitkomplew il-mizzjonijiet ta' tiftix u salvataġġ fil-Mediterran. Kellim għall-Gwardja tal-Kosta Libjana spjega li żewġ dajjes kienu qed iġorru madwar 300 immigrant qabel ma nqelbu madwar 120 km fil-vant tal-Kapitali Libjana Tripli. Minn dawn s'issa kienu salvati biss 137 li ttieħdu lura lejn il-Libja u s'issa nstab biss katafru wieħed fil-baħar. Minnaħa tiegħu kelliem għall-UNHCR qal li s-salvati kienu 147 fil-waqt li kompla l-Aġenzija tistma li din is-sena wieħed minn kull 6 persuni mietu fit-triqthom bejn il-Libja u l-Ewropa. F'Jannar madwar 117 mietu jew ma nstabux wara inċident simili barra l-Kosta Libjana. U f'każ ieħor f'Mejju madwar 65 persuna spiċċaw marqa wara li erqet id-dajsa li kienu fuqha barra l-Kosta Tunezina. Pajjiżna din is-sena ra l-wasla ta' aktar minn 1000 immigrant irregolari, bl-aktar wasla riċenti tkun dik tal-ħamis meta l-Forzi Armati daħlet Malta grupp ta' 76 immigrant.